Fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena l-inċidenti ta' traffiku naqsu bi 8.2% meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena l-oħra. Dan ħareġ minn statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li spjega li bejn Jannar u Marzu li għadda kien hemm 3357 inċident ta' traffiku. In-nies li ndarbu minn inċidenti ta' traffiku naqsu bi 15%. U fl-ewwel kwart tas-sena l-inċidenti li fihom weġġew in-nies ammontaw għal 306. Il-total ta' persuni li weġġew gravi ammontaw għal 59 fejn 36 persuna kienu xufiera, 9 persuni passiġġiera u 14 persuna oħra kienu jew nies mexjin fit-triq jew ċiklisti. Żewġ persuni oħra mietu minn inċidenti ta' traffiku li seħħu fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena. 2/3 tan-nies li ndarbu f'inċidenti ta' traffiku kienu rġiel u l-età tal-biċċa kbira ta' dawk li weġġew gravi kienet bejn il-41 u 59 sena. Il-biċċa kbira tal-inċidenti ta' traffiku involvu karozzi tal-passiġġiera segwiti mill-muturi u vetturi li jġorru l-merkanzija bħal vannijiet u trakkijiet. L-aktar postijiet li raw inċidenti ta' traffiku kienu Birkirkara, Ħall-Qormi u l-Mosta, filwaqt li l-aktar ħin li seħħu inċidenti kienu bejn nofsinhar u iżgħet qabel it-3 ta' wara nofsinhar. U l-inqas perjodu ta' ħin li seħħu inċidenti kien bejn it-3 ta' filgħodu u eżatt qabel daqqu is-6 ta' filgħodu. Fir-Raħal Kwiet tal-Arb, San Lawrenz u fil-Belt Sikta tal-Imdina ġie rrappurtat biss inċident wieħed ta' traffiku f'kull post. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.